Tul il-konflitt ħassejt li kelli nibqa' fil-Libja. Kien hemm mumenti meta bżajt, iżda kont determinata li nibqa'. Inħossni Maltija u nibqa' Maltija, imma llum kuntenta l-poplu Libjan li rebaħ il-libertà tiegħu. Kliem Teresa Abdul Hedi, Maltija miż-żewġa Libjan li ilha Libja 36 sena u li f'kumment il-ġurnalisti Maltin waqt iż-żjara tal-Prim Ministru Malti fi Tripli irrakkontat l-esperjenza tagħha tul il-gwerra li waslet biex tneħħa Muammar Gaddafi. Jiena bqajt hawnhekk ili 36 sena u ħassejt ruħ li jiena m'għandix nitla' minn hawn. Għandi nieħu sehem ma' dawn in-nies li taw dik tagħhom kollha biex neħħu dal-bniedem li ma jkienx jibża minn Alla xejn u għamlilna ħafna u lill-Libjani għamlilhom ħafna u batew. Teresa tkellmet dwar l-attakki tan-NATO u qalet li minkejja li kien hemm mumenti ta' biża' kulħadd kien favur din l-offensiva għax kien biss bl-għajnuna tal-qawwiet militari li seta' jitneħħa r-reġim dittatorjali Libjan. U nirringrazzjaw in-NATO għax meta kienu jiġu n-NATO aħna konna nkunu ferħanin ħafna. Alla volja konna nibżu għax id-dar tibda tħabbat u l-bibin u kollha u niftħu t-twieqi u noħorġu fit-triq lemma meta konna nisimu l-oroplajni ġejjin. Aħna konna nieħdu pjaċir ngħidu ejja ġej in-NATO ħajati ilu. Ma kontx nitkellem ma' ħadd u ma kont noqgħod ħdej ħadd ħatta jiġu ħdejja ġifieri n-nies ma nitkellem xejn. Noqgħod kwieta. Imma f'ġofija kont inħoss il-biża' imma ma aħjar ma titkellem xejn għax kienu lesti għalina miktubin fl-isem li aħna Ġurdin u ħadaw biġu joħduna aħna. Teresa li bina wkoll jinsab fil-Libja, jaħdem mal-Korintja fi Tripli, tkellmet dwar il-ħajja illum fil-Libja wara tneħħija tar-reġim. Nħossni Maltija u nħossni ferħana li l-Libjani rebħu u nitmenna il-ferħa tiegħi ma jistax len inkun ħanik. Jiena ma jistax nifhem. Xi għaliex kien jagħmel in-nies hekk jistmhom ta' xejn. Fost il-Maltin li ltaqgħu ma' delegazzjoni mexxija mill-Prim Ministru Gonzi li kienet l-ewwel waħda ta' pajjiż barrani li ltaqgħet ma' tmexxija tal-Libja l-ġdida kien hemm ukoll Fader Daniel Farrugia, Vikarju Ġenerali ta' Tripli u Kappillan tal-Komunità Maltija fil-Kapitali Libjana. Ma' Net News, Fader Daniel jispjega kif il-Libjani illum qed iħarsu l-qudiem b'ottimizmu. Kuntent li dawn il-Libjani tħosshom ferħanin, jiġifieri li jakkwistaw u ħalsu ħafna biex akkwistaw dan il-ferħ, dan l-ispirtu ta' libertà. Ċertament bidla ġib ħafna unknown kif tajt ma tafx se jiġri u propju palissa għaw ħafna with mixed feelings ma tafx jekk mhux se jimxu l-qudiem jew lura. Imma jiena naħseb li hemm ħafna sinjali pożittivi. Tkellimna wkoll ma' Khaled Al-Bitar li ilu fil-Libja 10 snin. Oriġinarjament mar Tripli għal ftuħ tal-klinika tal-Grupp St. James fil-Kapitali Libjana u għadu jaħdem fil-qasam tas-servizzi mediċi u qed jgħin fil-kura li qed tingħata lil feruti. Jispjega żminijiet diffiċli tal-aħħar xhur. Ma kellniex għażla ħlief li nitilqu nmorru lura Malta. Security kienet laxka ħafna, n-nies kienu jissofru ħafna wkoll. Żmien kien diffiċli mhux għalina biss għal ħafna mill-barranin u ħafna mill-poplu Libjan as well. Khaled li għandu ċittadinanza Maltija jgħid li s-sitwazzjoni llum inbidlet u l-ħajja fil-Libja qed tirritorna lura għan-normal bil-mod il-mod. Is-sitwazzjoni minn żmien li kunna fil-Libja sal-lum nbidlet ħafna l-lum hemm security qiegħda tirritorna ftit il-Libja day to day is improving as well. In-nies bdew ħirġin mid-djarhom, in-nies bdew jiftħu l-business tagħhom as well. Hemm sense of getting back to normal. Netanji Lattart, Net News.